U ma f'dawn il-garaxxijiet illi seħħ id-delitt il-ħamis filgħaxija f'Witrajn. B'kollox ġew sparati 9 tieri permezz ta' żewġ armi semi-awtomatiċi. Dan kien ikkonfermat mill-assistent kummissarju Pierre Calleja illi indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn ta' l-aħħar dettalji dwar dak illi seħħ f'Witrajn. L-assistent kummissarju Pierre Calleja ikkonferma wkoll l-identità tal-persuna il-mejta Kevin Gatt ta' 32 sena l-aħħar illi kien residenti kien f'Ħalaxa. Kevin Gatt, magħruf bħala iż-Żibġi, inqatel bi 3 tieri f'sidru. Min-naħa l-oħra Stephen Zammit safa ferut serjament b'tieri f'sidru u fonqu. Jirriżulta illi Gatt u Zammit intlaqtu minn arma ta' kalibru ta' 9 mm illi nstabet il-ġimgħa filgħodu. Joseph Kutajer li qed jinżamm il-pulizija intlaqat ħafif minn arma ta' kalibru 6.35 illi nstabet fuq is-sit taħt Gatt. L-assistent kummissarju Pierre Calleja konferma illi Kevin Gatt u Stephen Zammit ta' 32 sena mill-Fgura instabu fadira dem f'Hyundai Accent illi nsterqet ftit sigħat biss qabel. Dwar il-vettura li kienet tagħmla Hyundai Accent li ġo fiha instabu iż-żewġ persuni semmejt, din ir-riżultat li nsterqet minn ħażebbuġ fil-lejl ta' bejn l-14 u l-15 ta' Marzu ta' din is-sena. Huwa konferma wkoll il-vettura kellha żewġ pjanċi ta' reġistrazzjoni differenti minn xulxin u li nsterqu mill-imsida fil-lejl ta' bejn il-11 u 12 ta' Marzu u minn Birkirkara fit-13 ta' Marzu. L-assistent kummissarju ikkonferma wkoll illi l-mejjed Kevin Gatt huwa magħruf mal-pulizija. Kellu anteċedenti penali fuq droga u kellu jekk mhux ser żbaljat anke attentat omiċidju. Fil-fatt, Gatt f'Novembru ta' l-2006 kien akkużat li wettaq ħolda fuq pastizzerija fil-Ħamrun u kien spara lejn kuntistabli tal-pulizija. Intant, waqt li Stephen Zammit qed jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva fil-periklu tal-mewt, il-pulizija qed iżomm taħt arrest lil Joseph Kutajer ta' 45 sena minn Witrajn illi jgħix fil-blok ta' appartamenti li taħtu hemm il-garax sabiex jgħin fl-investigazzjonijiet. Kutajer safa ferut ukoll fl-isparatura. Mistħarriġ li jagħmel One News jirriżulta li fil-garaxxijiet fejn seħħet l-isparatura instabu 3 karozzi, BMW, Honda CRX u l-Hyundai. One News huwa informat li Gatt u Zammit tal-ħabta tas-7 ta' filgħaxija tal-ħamis niżlu fit-tielet solar tal-garaxxijiet fejn hemmhekk iltaqgħu ma' Kutajer. Mhux qed ikun esklużi li l-isparatura seħħet wara li nqala argument bejn l-irġiel wara li mar ħażin ftehim, possibilment dwar traffikar ta' droga. Jirriżulta li Gatt li kien qed isuq il-Hyundai u Zammit ippruvaw jaħarbu mill-post malli ġew fil-mira tat-tieri. Tantu hekk li mir-rikostruzzjoni li saret instab li l-Hyundai kienet qed tinstaq blura iżda malli Gatt intlaqat huwa qafas il-gass u ħabat fil-Honda. Gatt instab għadu liebes is-seatbelt. L-assistent kummissarju Pierre Calleja konferma illi la Gatt u lanqas Zammit ma kienu lebsin balaklavi, iżda kienu lebsin lingwanti.